Mir-rapport tar-Reġistratur ta' Trade Unions joħroġ illi sa Lulju 2023 terz tal-ħaddiema fis-suq tax-xogħol kienu msieħba fi trade union. Jirriżulta wkoll sal-istess perjodu kien hemm 3 unions ġodda li ġew reġistrati mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi. Il-unions il-ġodda joperaw fil-qasam tas-servizzi, is-saħħa u l-uffiċjali tas-sigurtà. Ma' TVM News, id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment Diane Vella Muscat spjegat li biex union tkun reġistrata trid l-ewwel ikollha statut u mill-inqas 7 membri msieħba magħha. Żiedet tgħid li apparti li l-isem ta' union ġdida ma jistax ikun simili bħal ta' unions oħrajn, id-Dipartiment irid jassigura li l-union tħares id-dritt tal-libertà tal-assoċjazzjoni tal-ħaddiema. Jekk naraw li l-objettiv tiegħek mhux biex ikun hemm relazzjonijiet industrijali ma' min iħaddem, għax jista' jkun li l-grupp ikun anke self-employed, mela f'dak il-każ ma naċċettawx. Il-ħaddiema barranin qegħdin jissieħbu f'union. S'issa għadna ma rajniex fil-fatti dawn il-ħaddiema barranin jorganizzaw ruhom f'union separata għalihom. Però rajna illi qed ikun hemm żieda mal-unions primarji. Jiġifieri qed jirrinkorru għall-għajnuna anke għaliex ħafna drabi fuq il-post tax-xogħol jista' jkun li dawn il-barranin ikun hemm Maltin kollegi tagħhom u allura dawna jitħajru jissieħbu f'union diġà eżistenti. Sa issa mmirreġistrati b'kollox 42 union. Id-Direttur Ġenerali qalet illi l-ikbar unions jibqgħu il-General Workers Union u l-Union ħaddiema maqudin u fis-settorjali il-Union tal-għalliema. Tkellmet dwar l-importanza tal-unions fil-lantijiet tax-xogħol. Biex union tkun strutturata tkun l-ewwel net reġistrata. Imbagħad ovvjament tista' tieħu sehem verifika fuq il-post tax-xogħol biex ikollha rikonoxximent, mela allura mbagħad jista' jsir minn hemm ftehim kollettiv. Imma kollox jibda mir-reġistru. Jekk m'intix reġistrat dan kollu ma jistax isir. Fir-reġistru hemm ukoll 12 assoċjazzjoni reġistrata li tirrappreżenta lil min iħaddem.